żewġ soċjetajiet mużikali taż-żurri u l-qrendi ingħaqdu flimkien biex minn barra li joffrew brijju jippromwovu u jagħtu d-demm fiċ-ċentru tal-Qoti tad-demm. Il-ħadd filgħodu bandisti mis-Soċjetà Mużikali Santa Marija tal-Qrendi u s-Soċjetà Mużikali Santa Katerina taż-Żurrieq taw spettaklu lil dawk preżenti b'numru ta' marċi brijjużi. Da minn barra l-marċi, numru ta' bandisti u nies preżenti wkoll marru jagħtu d-demm fosthom żewġ bandisti mill-laqdiet rispettivi li taw id-demm għall-ewwel darba. Jiena x-xewqa tiegħi dejjem kienet li nagħti d-demm u issa ġiet l-opportunità li għall-ewwel darba. Ħanagħti l-ewwel darba d-demm. Nagħti dak il-persuna li forsi kollu bżonn, forsi llum bżonn u għadha bżonn jien. Kienet inizjattiva sabiħa bejn żewġ soċjetajiet xi ħaġa li qatt ma ġrat u b'hekk jisek tinġibed iktar biex tiġi tagħti d-demm huwa regali, neħeġġeġ il kulħadd biex jiġi, speċjalment dak l-huma dilettanti bħalissa beda l-istaġun tal-festi, ejjew għatu d-demm huwa regali sabiħ. Din l-inizjattiva mis-soċjetajiet mużikali mhux biss fiha sens altruistiku bloti tad-demm, iżda anke kommemorattiva e kif din is-sena taħbad mal-400 sena parroċċa minn meta l-Knisja ta' Santa Katarina ingħatat it-titlu ta' matriċi bit-twaqqif tal-parroċċa Qrendija. U fl-okkażjoni wkoll tal-200 sena mill-miġja tal-vara titulari fil-parroċċa ta' Santa Katarina taż-Żurrieq. Din l-attività saret konġunta mal-Santa Katarina Verġuna taż-Żurrieq għaliex l-Qrendi għandu 400 sena parroċċa u l-Qrendi ħareġ miż-Żurrieq. U banda Santa Katarina għandha l-200 sena mill-wasa tal-istatwa ġewwa Żurrieq. Hekk kif qegħdin niċċelebraw dawn l-anniversarji hekk sbieħ żewġ irħula, għamilna dan il-ġest nobli biex nagħtu d-demm u nagħtu wkoll messaġġ tajjeb li anke għall-gażinji tal-banda din hemmhekk għall-komunità kollha ta' Malta u Għawdex kollu. Iżda dawn l-attivitajiet kemm jgħinu fiċ-ċentru tal-Qoti tad-demm b'mod partikolari fis-sajf. Huma importanti ħafna fil-fatt huma injazzjoni kbira li kollna bżonn fis-sajf. Fis-sajf imbagħtu ħafna biex niġbru d-demm imħabba sħana, imħabba. Anka mħabba s-safar u inizjattiva bħal din nieħdu l-opportunità tagħha biex nesponuha kemm jista' jkun lill-pubbliku. Inħeġġeġ lill-qdiet oħra tal-banet u tant qdiet marbuta mal-festi tan-nar biex jimxu fuq din l-inizjattiva u jiġu jagħtu d-demm. Fil-ġimgħat li ġejjin iċ-ċentru tal-Qoti tad-demm se jkun qed iniedi wkoll kampanja ta' promozzjoni.